Aktar minn 100 tifel u tifla nġabru fiċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza Esplora bħala parti mill-Konsultazzjoni Nazzjonali dwar il-Viżjoni Malta 2050. L-avveniment bl-isem il-ħolma tfal għall-Viżjoni Malta 2050 sar f'ambjent interattiv b'wiriet ta' xjenza, attivitajiet u workshops li ħaġġew l-tfal jaħsbu b'mod kritiku u kreattiv dwar il-futur ta' Malta. Matul it-tfal esprimew viżjoni komprensiva li inkludiet fost oħrajn spazji miftuħa u adattati għat-tfal, trasport sostenibbli, żoni pedonali, l-aċċess għal persuni b'diżabilità, l-inklusività u rispett tal-kultura u d-diversità fost temi oħra. Roberta Albanese dalli mit-tim Viżjoni Malta 2050 irrimarkat l-aspirazzjonijiet ta' tfal huma sinjal ta' ġenerazzjoni impenjata ta' min jafda fuqha. Preżenti l-avveniment il-President Emeritu Marie Louise Colleiro Preca sostniet li t-tfal huma ċittadini attivi u l-idejat tagħhom jirriflettu l-Malta li l-kol għandna nistinkaw għaliha waħda aktar ekoloġika, aktar sigura u inklusiva. Wieħed irid iżomm f'rasu li tifel ta' 10 snin illum se jkollu 35 sena fl-2050. U allura Malta hija aktar ta' tfal tal-lum milli tagħna bħala adulti dak iż-żmien. Intant is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoparditanzi qal li l-proċess tal-Viżjoni Malta 2050 għandu jirrifletti l-kreattività tat-tfal, is-sens ta' ġustizzja u x-xewqa tagħhom għal futur aktar sostenibbli u inklusiv. Il-konsultazzjoni pubblika għall-Viżjoni Malta 2050 hija miftuħa sa' 9 ta' Settembru.